l-avukat qasi ħobbo minn nisan. Jena naqbel perfettament ma dak li qed tajġes iċ-ċens. Da l-aħħar, da telkom minn. Da l-aħħar, kien qed tiddan dan nisqod mill-mera. Fejn kont se kien ta' mhux il-nisa kollha jiddan nuġ. Ma kien tissekkja. Kont ħames snin tagħmlu makkombi. Ma mhux hekk taqgħu nofs il-paga. Nofs il-paga tixrab il-biżita taħt. Biss, bejnietna ta' dok kellha xi tlet impar. Bra! Ċi sepetti ġifiri! Ejwa! U din diħraġun dot l-missieri? Veru, il-ftitħin li kienet tkun għawax, ftitħin kienet tkun ġoddarta, kienet ħatta qudiem il-mera. Tipprova il-wejjeġ ta' fuq u speċjalment ta' taħt. Tajt kemm konna nitqinu Susan it-tawlula minn x'imkien, xejn qas kienet tlaħħaq magħha Susan tħitilha, Susan dejjem tħitu ommi iktar trid! Hekk konna! In-nisa mhux kollha tixri, in-nisa kollha hekk. Mhux taħħalej fuq. Ma tamx dan dan kullu falet, yes! Ma jesu daħxejla biex ma jsemmawniex dan. Inti biss l-ewwel ħaġa jekk ma tarani lis-sena l-oħra. Arra mistaka kif qed New Year newwa. Mbagħad longi ġorni u tagħdon mill-barra affarijiet ta' għax illum żewża u għadha hemm ta'. Għax jew tadajt, ara kemm iniżar minnek jien. Ħabib ta' nixtoqgħod tiddaqqa għaliex mitu l-ħrieb qabel in-nax ta'. Smajta dak! Iż-żgħar, ifimmiet, iż-żgħar kuljum taw inti fl-aħħar kuljum! Kemm xi tromba! Ammod bit-tromba f'kollha x'inhi! Ara fa! Jekk tagħmel ħsieb li ġibilna xi ħadd wara ġew, lil Susan u li jitqisniex! Ara min sejna ddaflek, ara min sejt imak, għax aħna ndabbru rasna ta', minn tiġi taħseb li ħanqodu fid-dar tagħna, kankru barroni ma saqajna! Għallik mal-las għafar. Għajde, għi. Għamlu kollox tal-prej, meħxie tajt. Das kollu tal-prej. Tal-mura! Tal-mura! Għaf kam kiena t-telaba tal-prej, tal-prej. Ma! Saqsiħ kem tiġi l-spiza? Ejbu, ħares, għara tal-prej, ma sewa. Ma xie xie portane, da. Ma xie kem tiġi l-spiza, ejbu. Naħdi mele, ċens. Ejbu, għahdi, ma. Bittur il-bicċamela. Writer, ja, mera, ja. U bislaw motion, pa' ukoll. Daħxej tħassa bandu. Kemm, sabi? Tiswi 300 ċans. 300? 300? Ma sekonda jiswik mal-mitejn, imma ma jkunx ħaġa, u tesa tkun blakata, saq inni xie għajdu. Ma jgħajdu xie fil-kas inkanta jien fil-knisja. Għalek mill-istax, jgħajdu xie fil-kas inkanta jien fil-knisja. Jgħajdu xie fil-kas inkanta jien fil-knisja. Il-differenza, bajt tal-prima, għal ta' sekonda jgħajdu mit-lira. U mit-lira, għara kemm xie fil-bejt, jgħajdu xie fil-kas inkanta jien fil-knisja.
darba li ġew għandi, biex nagħmilhom vista, allura sekk int għandek taħseb ħażin fija. Għandek staqsam dottin, meta kienet tiġi żuża, u meta kienet tiġi. Tibda kienet kienet tiġi xi sema Susanna u kienet tiġi. Daw, fejna fien. Skur ma tiex tort it-tabib ma tiex tort, skur li ma jżommilhom flus. Li kiku kont tabib, jibħalu kont nagħmel imbagħad it-tfal tiegħek ċejf mamra mhux ħażin. Jesse, I'm
għamilli pjeċir nifqa nafulek umri kol, għamilli karita, irrit nadi risposta li dak il-makar. Għare signorina, dan il-50-50. Lek fos li man next week e bil domanda proċedis, ma taw il-papa finno. Senti bene, dal papa, senti bene. Għaxe sa' wasata. Mux bil-ġiet, din il-bicċa emżomni li tiċċara ruħa għax inkella in se tasal biex titna fil-kiluċa fija. Kif jaqaw tabib, għadek mil-disċerti se jtiklunu ċensu l-elti ulek. Liktar issa li għet invista l-utfall bċejda, skur li tiulek l-ulek. Għara xintaj. Mena ma jtiulek, għanki jkonti tiulek jgħu kontami. Għara xintaj. Mux bħale, vera. Mulejant il-ġu satan, il-skrif ta' dejjem, il-dal ta' dejjem jid-dibuħa, il-skrif il-paċi jekkiku, jekkiku jemetem. Skrifet maċa dejjem. Għallik mil-vot issa, issa nkellem jien il-savjo u jifranka li kdispiza tal-spejjes tija, jie ta' jiepe? Għadda għazzomni. Ħares, ħares, etiċ li tħolli jena u niprofanejne kun raġene kollox jintri, ċen? Imma kemm intinsipidu? Vela jien attur sen ħallaxtu l-funeral xkun wahda, jina kun matlu semennu. Meta t-twek nafx kelli f-moħħi. Kellek f-moħħi. Kelli f-moħħi li man ħallin ħat jisir ekċenz. Ħallin ħat jisir ekċenz.